Ikomplu jiżdiedu il-problemi għal Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar, kif il-Kunsillier Joseph Vella iddikjara lilu nnifsu indipendenti. Ir-riżenja ta' Vella mill-Partit Nazzjonalista kienet it-tieni waħda f'anqas minn ġimgħa, kif il-ġimgħa li għaddiet l-Avukat Robert Piscopo irriżenja mill-Partit Nazzjonalista. Dawn iż-żewġ riżenji waslu ftit jiem wara li David Take l-eks viċi sindku irriżenja kemm mill-Partit Nazzjonalista u anke mill-Kunsill wara li jiddikjara li m'għandux fiduċja fil-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. B'dawn it-tliet riżenji mill-Partit Nazzjonalista, il-Kunsill ta' San Pawl il-Baħar għandu issa 6 kunsillieri f'isem il-Partit Laburista, 5 għall-Partit Nazzjonalista u 2 kunsillieri indipendenti. B'reazzjoni għar-riżenji fil-Kunsill ta' San Pawl il-Baħar, il-Partit Laburista qal li l-inkwiet li għandu Adrian Delija fid-Dar Ċentrali issa qed jinfirex ukoll fil-Kunsilli Lokali. Il-Partit Laburista qal ukoll li f'lokalità fejn kienet qed tinħass bil-kbir in-nuqqas serjetà fit-tmexxija, din ir-riżenja tkompli tikkomplika s-sitwazzjoni b'detriment kbir għar-residenti.